Espressjoni ta' sodisfazzjon fuq wiċċ id-diriġenti ta' Dar il-Kaptan dan hekk kif ċerimonja qasira iżda sinifikanti ġie ppreżentat lilhom il-Premju għaċ-Ċittadin Ewropew għas-sena 2016. Unanimmament il-membri parlamentari Ewropej Maltin qablu li din is-sena dan il-premju prestiġjuż għandu jirrikonoxxi l-ħidma sfiqa ma taqta' xejn li twettaq Dar il-Kaptan. Il-Parlament Ewropew ta' kull sena jagħti numri ta' premji lil organizzazzjonijiet jew ċittadini bħala rikonoxximent tal-promozzjoni tal-valuri ewlenin li tħaddan l-Unjoni Ewropea. Fost dawn il-valuri hemm ir-rispett u d-dinjità lil persuni, żewġ prinċipji li tgħoss u timmanifesta bil-kbir Dar il-Kaptan. F'diskors li għamlet iċ-chairperson ta' Dar il-Kaptan Jennifer Sant, irringrazzjat lid-deputati Ewropej kollha talli għarfu x-xogħol li twettaq il-fondazzjoni li tmexxi. Spjegat kif kien 26 sena ilu meta l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tal-Persuni b'Diżabilità ħassu li wasal iż-żmien għal servizz ta' kura temporanja magħruf bħala respite. Dan biex jappoġġja bisħieħ lil ġenituri tal-persuni b'diżabilità ħalli dawn fil-waqt li jieħdu l-mistrieħ mistħoq ikunu jistgħu jkomplu jieħdu ħsieb lil uliedhom li għandhom bżonn attenzjoni partikolari. Qalet li rispettivament mis-sitwazzjoni finanzjarja jew il-kundizzjoni tal-persuna sa mit-twaqqif tagħha Dar il-Kaptan tat l-appoġġ tagħha lil madwar 425 familja. San saħqet li l-isfidi għal Dar il-Kaptan dejjem kienu kbar u kien grazzi għal ħaddiema li qalbhom tħabbat għal din id-dar li l-ħidma baqgħet għaddejja. Temet tgħid li l-fatt li l-fondazzjoni li tmexxi naqxet isimha f'dan il-premju jagħti sens ta' kburija li jkompli jistimula aktar ħidma biex il-persuni b'diżabilità ma jiġux istituzzjonalizzati iżda jibqgħu integrati fil-komunità.